B'investiment ta' 17 miljun euro tħabbar il-Pjan Nazzjonali dwar il-politika tal-ilma li għandu l-għan li jwassal għal titjib fl-immaniġġjar u l-protezzjoni tal-ilma kollu f'pajjiżna mill-ilma fil-widien għall-ilma tal-pjan u l-ilma tal-baħar. Il-proġett imħabbar mill-Ministru għall-Enerġija u l-Ilma Joe Mizzi flimkien mal-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera se jkun qed isir fuq medda ta' 8 snin li se jinkludi 27 miżura biex jitjieb l-immaniġġjar tal-ilma. Il-proġett se jiġbor flimkien entitajiet minn 4 ministeri u waħdu għandu kofinanzjament ta' 10.2 miljun euro u li bekk ser ikun qiegħed jirdoppja l-finanzjament għal Malta taħt il-programm LIFE. Il-Ministru Mizzi qal li l-proġett għandu bosta miri fosthom li 50,000 dar tingħata għajnuna dwar kif tonqos il-ħela tal-ilma u li jitwettqu 85 proġett dwar konservazzjoni tal-ilma fl-iskejjel. Is-Sur Mizzi semma wkoll dħul ta' teknoloġiji u prattiċi ġodda dwar l-ilma u programmi ta' monitoraġġ u restaw ta' sistemi ekoloġiċi fil-widien u fl-artijiet mistadra. Il-Ministru qal li l-akbar sfida għal dan il-pjan hija n-nixfa li jaffaċċja pajjiżna. Dan il-proġett se jkonsisti waħda fejn tidħol l-effiċjenza tal-ilma, fejn tidħol studju biex naraw ħanejtek mill-kull ispetta tal-ilma, tal-widien, tal-baħar ta' kollox u naraw ukoll li dak li aħna ukoll l-informazzjoni se niġbru, plus li anke wkoll nedukaw mod speċjali ġo sker direttament, ma mod anke sempliċement ta' eżempji kif wieħed jista' jagħmel ċertu proġetti biex daħħal effiċjenza fl-ilma juża inqas ilma. Manuel Sappiano, il-kap tal-politika dwar l-ilma fiħda l-Aġenzija tal-Ilma u l-Enerġija qal li l-proġett jinkludi wkoll it-twaqqif ta' forum konsultattiv dwar l-maniġġjar tal-ilma f'Malta li se jiġbor flimkien lis-settur privat u dak pubbliku. Ovvjament, il-proġett se jagħti wkoll dawk il-finanzi neċessarji biex ċertu miżuri u ċertu teknoloġiji ġodda jiġu implementati, jiġu ttestjati fil-pajjiż u jiġu adattati għar-realtà tagħna. U allura fl-aħħar mill-aħħar tru l-proġett ikonna pjan komprehensiv sabiex ma narawx biss it-8 snin tal-proġett imma anke wara l-proġett. Il-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera ħabbar li bħala parti minn dan il-proġett il-Ministeru tiegħu ser jibbenefika minn madwar 4.5 miljun euro li ser jiġu investiti fl-identifikazzjoni ta' sostanzi li jniġsu l-modellar tal-ġbir tal-ilma, restaw tal-ilmijiet kostali kif ukoll stħarriġ dwar l-ambjent marittimu tagħna.